Meta Għawdex jinsab lest biex jilqa' eluf ta' Maltin u turisti li jaslu l-Gżira l-festi tal-Karnival, il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana ħabbret li għaddejjin diskussjonijiet mal-għaqdiet tal-Karnival Għawċin biex titwettaq il-ħolma tagħhom li jkollhom spazju minn fejn joperaw u jibnu l-karrijiet trionfali u l-maskri grotteski. Dr. Karwana qalet dan waqt li nediet il-programm uffiċjali tal-Karnival Reġjonali ta' Għawdex li se jittella f'diversi lokalitajiet Għawċin bejn il-ġimgħa l-1 ta' Marzu u 3-5 ta' Marzu. Hija qalet li l-Ministeru għal Għawdex qed jaħdem bla qiegħda biex isaħħaħ il-Karnival f'Għawdex u jħajjar aktar partiċipanti waqdiet biex jieħdu sehem f'dawn il-jiem tal-Karnival. Ħajkun hemm spettaklu mill-talent lokali illi wkoll ħajkun qed jiġi jispikka f'diversi żoni strateġiċi biex nkunu nistgħu nippromovu l-Gżira Għawċija bħala destinazzjoni għal dan il-Karnival. Il-Ministru għal Għawdex awgurat li din is-sena wkoll il-Karnival ikun wieħed ta' livell għoli li jpaxxi l-għajnejn ta' ammont kbir ta' Għawċin Maltin u turisti li jżuru din l-attività annwali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.